Dal-għodu naħat isfel ta' Malta għal darboħra għattilet il-raba darba f'dal aħħar 4 ġimgħat reġa' kienet iġġamjata fit-traffiku għax kien hemm inċident x'imkien. Kemm il-Partit Laburista hija tiwiet li ħajamel studju biex jara fil-futur x'jagħmel trasport tal-massa. Kemm se ndumu nistudjaw fil-waqt il-poplu hemm barra jibqa' ġġamjat fit-traffiku ġimgħa wara l-oħra. In-nies għandhom raġun, ħan ikkommenta fuq iż-żewġ inċidenti preċedenti għaliex għad m'għandix il-fatti f'idejja dwar ġara dal-għodu. Fiż-żewġ inċidenti preċedenti kellek sitwazzjoni ta' inċidenti li ġraw f'ħin partikolari. U l-inkjesta maġisterjali bdiet sigħat wara fl-aħħar inċident, kellek inċident li l-inkjesta bdiet numru ta' sigħat wara. B'ebda mod kienet niċċensura il-ħidma tal-maġistratura jew tal-esperti tagħha x'dik hija fid-diskrezzjoni tagħha, imma ejja nifhmu wkoll il-bżonni tal-poplu tagħna u li fil-waqt li l-inkjesta u l-findings tekniċi jridu jsiru ma nistgħux inħallu numru ta' sigħat illi għaddi. Irx taħseb li għandha tinbidel biex l-affarijiet ikunu iktar spediti? U nemmen li għandha tiġi mill-inkwirenti nifisom. Għaliex il-gvern ma jistax jisforza l-maġistrat fiex jinsejb dan inkjesta, ma naħseb jekk inkunu hemmhekk. Bażikament nifhmu s-sensittivitajiet tan-nies u ma tistax tiġġamja pajjiż minħabba inċident, hemmhekk nemmen li wieħed jista' jsib soluzzjonijiet li huma prattiċi fil-waqt li l-inkjesta naturalment titħalla tagħmel ix-xogħol tagħha fl-akbar libertà.